L-applikazzjonijiet għal proġett Parents as Partners għal darb'oħra jinsabu miftuħa. Dan il-proġett huwa ffukat fuq it-trobbija ta' tfal fi stadju bikri, jiġifieri taħt is-sena, u partikolarment fuq ir-relazzjoni bejn il-koppja kif ukoll bejn il-koppja u l-wilt. Koppji li jħossu bżonn ta' support bħal dan minn professjonisti mħarġa jistgħu jirrikorru għal dan il-programm li hu mifrux fuq 16-il ġimgħa. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon. Il-Ministru Falzon spjega kif il-programm li diġà sarraf riżultat tajbin permezz ta' proġett pilota qed ikun ta' sostenn għal diversi koppji, speċjalment fis-stanzi fejn il-koppja tkun għaddejja minn perjodu ta' diffikultajiet, anke minħabba l-istil ta' ħajja differenti li jġib miegħu it-twelid ta' tarbija. Jindirizzaw effettivament realtajiet li forsi huma ġodda jew oħrajn li kienu hemm imma ma konniex daqshekk konxi. Irridu nkunu hemm ovvjament mhux biex nindaħlu ma biex ngħinu. Kunu momenti fejn dawn nies ikunu vulnerabbli, sew il-partners qed jisseparaw jiddivorzjaw kif ukoll it-tfal, u naħseb huwa dover tagħna bħala gvern li meta wieħed ikun vulnerabbli ngħinu iktar mhux naħarbu. Għaldaqstant, din se tkun qed tippreveni t-tensjonijiet milli eskalaw fil-familji, għax dan jista' jkollu effetti devastanti fuq it-tfal. Dan il-proġett qed isir b'kollaborazzjoni mal-Perinatal Mental Health Care u bis-sem ta' professjonisti bħal qiebel psikjatri u psikologi. Iċ-chairperson tal-Kumitat Trobbija Pożittiva u Tisħiħ tal-Familja Ruċi Berras tkellmet ukoll dwar il-kunċett ta' shared parenting u l-ħidma li qed issir fejn professjonisti jaħdmu mill-qrib ma' koppji bi kwistjonijiet dwar il-kura u l-kustodja ta' tfal u anke l-każijiet fejn wild jiġi manipulat biex jinqata' minn wieħed mill-ġenituri. Spjegat li sabiex jiġi evitat kull skariġġ dawn is-sessjonijiet saħansitra jsiru online. Huwa programm għal koppji, jistgħu jkunu koppji li adottaw koppji tal-istess sess, però jiffoka ħafna fuq ir-relazzjoni ta' bejn il-koppja u ta' bejn il-ġenituri u t-tfal. Aħna nintervjenu b'mod bikri biex ngħinu l daw il-koppji ħalli kemm jista' jkun ngħinuhom u nissapportjawhom fl-isfidi li ġġib meta jkollok tarbija ta' età tenera. Minn mindu tnieda dan it-taħriġ madwar 4 xhur ilu saru 9 sessjonijiet li għalihom attendew 103 professjonisti. Positive Parenting Malta se jkomplu jagħtu dan it-taħriġ sal-aħħar tas-sena u l-pubbliku jista' jaċċessa l-paġna ta' Facebook ta' Positive Parenting Malta fejn hemm l-informazzjoni kollha kif ukoll applikazzjonijiet ta' diversi servizzi soċjali.